Il-ħadd filgħodu fil-ħamrun sar pellegrinaġġ mill-Knisja ta' San Gaetano bil-vara titulari tal-kunċessjoni bis-sem ta' diversi fratelli. Dan sar bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet li qed isiru bejn iż-żewġ parroċċi tal-Ħamrun biex ifakru l-anniversarju tat-twaqqif tal-Parroċċa Immakulata Kunċessjoni Ħamrun. Din is-sena l-Parroċċa tal-Immakulata Kunċessjoni qed tiċċelebra 50 sena minn meta saret parroċċa. Kien fil-bidu tas-seklu 20 meta l-Ħamruniżi bdew juru bis-saħħa dedikazzjoni li kellhom lejn il-Madonna. Bosta kienu jżommu f'darhom xi xbieħa frokna iddedikata lill-Madonna. Però ma kienx qabel it-Tnejn ta' Marzu qabel ma tqiedet l-ewwel ġebla tal-Knisja fuq pjanta ta' Giuseppe D'Amato. Il-Knisja saret viċi parroċċa fl-ewwel ta' Lulju 1966 u kien l-Arċisqof Mikil Gonzi li għollija d-dinjità ta' parroċċa fl-ewwel ta' Jannar 1968 bdun Giuseppe Mifsud Bonnici l-ewwel kapillan. Mażmien sar ħafna xogħol fuq il-Knisja sa meta fit 28 ta' Mejju 1988 ġiet ikkonsagrata mill-Monsinjur Arċisqof Giuseppe Merċija.